F'dan il-maħżen instab katavru ta' mara ta' 33 sena mis-Swieqi. Is-sejba saret minn membri tal-Protezzjoni Ċivili u Rapid Intervention Unit wara li għal-ħabta tad-9:30 tal-ħadd filgħaxija waslitilhom l-informazzjoni li fl-inħawi hemm xi ħaġa mhux tas-soltu. Il-mara Eleanor Manjon Walker ta' tifla ta' 9 snin instabet f'borża kbira f'dan il-maħżen abbandonat fi triq il-kummerċ f'Ħal-Qormi. L-awtopsja fuq il-ġisem bla ħajja wriet li l-mara mietet kawża ta' daqqiet f'rasha. Il-pulizija pruvat tagħmel kuntatt ma' żewġ il-vittma Andrew Manjon ta' 40 sena mingħajr suċċess. Manjon issa jidher li huwa suspettat ewlieni f'dan l-omiċidju. Il-koppja kienet għaddejja bil-proċeduri tas-separazzjoni. Kienu l-pulizija mir-Rapid Intervention Unit flimkien ma' dawk ta' traffiku tad-distrett li marru l-ewwel fuq il-post il-ħadd filgħaxija fejn blajnuna tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili fetħu l-imħażen tal-akwati. Dan għaliex it-tarif anonimu li waslilhom kien li kien hemm persuna mejta f'wieħed mill-imħażen f'din it-triq. Il-mara ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post u għalhekk issejħu wkoll il-pulizija mit-taqsima tal-omiċidji tal-Kort tal-Pulizija. Il-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjoni tagħha bil-ħatra ta' maġistrati inkwirenti fost oħrajn. Sorsi qrib tal-Kort tal-Pulizija qalu li dan il-każ qed ikun trattat bl-ikbar sensitività minħabba l-età tenera tat-tifla. Ftit tal-ħin wara li saret magħrufa l-identità tal-vittma fuq Facebook, raġel li Manjon Walker sejħitlu My Love fil-jiem li għaddew fuq l-istess sit soċjali kiteb li jinsab bla kliem u b'qalbu maqsuma b'din it-traċedja.